L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji ġiet ordnata tħallas kważi 414,000 euro f'danni lill-eks uffiċjal għoli li tkeċċa inġustament mis-CEO ta' dak iż-żmien Joseph Kuxkiri. Ruben Fenech li kien Chief Operations Officer tal-MFSA mill-2018 fittex lil Joseph Kuxkiri wara li dan keċċih f'Settembru tal-2019. Fenech spjega li 3 xhur qabel kien irċieva ittra mingħand Kuxkiri fejn kien qallu li x-xogħol tiegħu kien ta' kwalità tajba, però meta ltaqgħu wiċċ imwiċċ kien keċċih b'mod effettiv. Wara din il-kundanna ċara mill-qorti għall-aġir ta' Joseph Kuxkiri, waslet stqarrija b'saħħitha mill-Partit Nazzjonalista illi qal li Kuxkiri m'għandux jibqa' jokkupa l-kariga ta' CEO ta' Project Green. L-ogħla qorti ta' Malta ċaħdet it-talba għar-rekkuża ta' 3 imħalfin li qed jippresjedu l-kontestazzjoni tal-ordni ta' friżar kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u sħabu brabta mas-serqa tal-isptarijiet. Dan ir-rikors kien tressaq f'Awwissu. L-appellanti kienu talbu fl-imkien għar-rekkuża ta' 3 imħalfin Market Kuti, Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul. Huma kienu qalu li l-imħalfin kienu fil-kawża mresqa minn Adrian Delija fejn kienu xogħoljew il-kuntratt ta' konċessjoni tal-isptarijiet fuq biża' ta' kollużjoni u frodi. Għalhekk l-appellanti qalu li dan jirriżulta fi ksur ta' dritt tagħhom għal smigħ ġust. Din it-talba iżda ġiet miċħuda. Raġel ta' 94 sena ġie kundannat sena ħabs wara li ammetta li seraq xi oġġetti fl-ewwel ta' Settembru fi Spinola Park f'San Ġiljan. Abdulaziz Abdikadir Hassan ta' nazzjonalità Somala ġie akkużat ukoll li jgħix ħajja ta' qas. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih bil-pulizija tikkonferma mal-qorti li r-raġel kien jgħix barra triq għalhekk il-Maġistrat Monika Vella tat sentenza ta' ħabs kif ukoll ordni ta' trażin. Manuel Delija talab lil qorti kriminali biex tikkunsidra mill-ġdid il-projbizzjoni ġenerali li imponit fuq diskussjonijiet pubbliċi dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizja sabiex jiġi evitat li d-demokrazija Maltija tiddajjef iktar. Dan wara li jemilu l-mħallef Edwina Grima ipprojbit kwalunkwe diskussjoni dwar il-każ kontra Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'involviment fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Fir-rikors tiegħu Delija saħaq li l-ordni kienet wiesa wis u mhux neċessarja f'pajjiż demokratiku bħal Malta, filwaqt li tenna wkoll li l-ordni tmur kontra artikolu 10 tal-Konvenzjoni Ewropea. L-avukati Evelyn Borġ Kostanzi u Matthew Kutajjar iffirmaw ir-rikors.